Il-Ministru Taljan għall-Affarijiet Barranin Paolo Gentiloni iddeskriva lil Malta bħala ambjent interessanti għall-investiment u n-negozju. Qal li Malta hija pjattaforma għall-investiment mar-Reġjun Afrikan. Il-Ministru Taljan wasal Malta fuq żjara uffiċjali. Fl-indirizz tiegħu lill-midja Maltija u Taljana fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin tkellem ħafna dwar l-immigrazzjoni. Qal li jemmen li l-immigrazzjoni għandha tkun indirizzata b'attitudni komuni Ewropea b'mod uman u b'mod immirat li jnaqqas il-velum ta' persuni li jemigraw. Tankwit partikolari huwa l-fatt li immigranti issa ma jistgħux jgħaddu aktar minn pajjiżi Baltiċi sabiex jaslu l-Ewropa. L-Awstrija, Slovenja, Kroazja, Serbja u Maċedonja kollha ħadu passi biex iwaffqu l-influss ta' migranti, passi kkundannat mill-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel. Il-Ministru Taljan qal li dan jaf ifisser influssi kbar lejn pajjiżi bħal Malta u l-Italja. Qal ukoll li teżisti theddida reali ta' terrorizmu minn estremisti fil-Libja. Jemmen li din tista' tkun miġġielda l-aktar billi tinstab soluzzjoni mill-Libjani stess. Il-Ministru George Vella semma rwol kruċjali tat-Turkija. Infatti l-Unjoni Ewropea u t-Turkija qegħdin jaħdmu fuq proposti li ġew diskussi nhar it-tnejn li għadda u li għad iridu jiġu finalizzati. Jinkludu li kull immigrant li jasal il-Greċja mit-Turkija jintbagħat lura u għal kull Sirjan li jintbagħat lura persuna Sirjana fit-Turkija jinstabilha post fl-Unjoni Ewropea. Wara l-laqgħa mal-Ministru Vella, Gentiloni iltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. Il-Prim Ministru Malti fakkar li Malta u l-Italja dejjem kienu konsistenti dwar l-importanza tal-immigrazzjoni regolari fl-Aġenda Ewropea. Din l-importanza ser tkompli tingħata speċjalment fid-dawl li Malta ser ikollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea.